Fil-kabinett ta' dalodu approvajna dokument importanti għal Għawdex, il-GoZo Regional Development Strategy, dokument illi ifassal il-viżjoni tagħna l-Gżira Awċija l-10 snin illi ġejjin. Dokument illi tfassal u ġie abbozzat flimkien ma' soċjetà Awċija, flimkien mal-NGOs, flimkien ma' stakeholders oħrajn, dokument illi il-bażi tiegħu hija Għawdex bħala gżira ta' villaġġi. Villaġġi bl-identità distinta tagħhom u bil-karatteristiċi speċifiċi tagħhom. Għawdex illi jibqa' jattira lejh xogħol ta' kwalità f'Għawdex għall-Awċin. F'dal-aħħar snin, Għawdex għamel żviluppi kbar il quddiem. Issa irridu nkomplu nibnu nikkonsolidaw fuq dawk l-iżviluppi importanti. Għawdex illi jkollu aktar spazji miftuħa, Għawdex fejn nibżgħu għall-pajsaġġ, Għawdex illi jkollu konnettività b'saħħitha, Għawdex bħala gżira ta' opportunitajiet. U fil-kabinett ta' dalodu wkoll approvajna t-tieni dokument importanti għal Għawdex, dak id-dokument li issa se joħroġ għal konsultazzjoni pubblika illi se jkun qed jara bidla fil-pjan lokali biex niżguraw illi Ħondoq jibqa' mhux mittiefes bi żvilupp. U hemmhekk ukoll dan id-dokument se jkun qed jinħareġ għal konsultazzjoni pubblika għandna deċiżjoni ċara li ttieħdet illi ma rridux illi jkun hemm ebda forma ta' żvilupp f'Ħondoq u għalhekk nistieden illi l-pubbliku jagħmel is-sottomissjonijiet tiegħu biex nibqgħu niżguraw illi dan is-sit jibqa' mhux mittiefes bi żvilupp.